In-nuqqas ta' xita li niżlet fuq il-Gżejjer Maltin din is-sena affettwat ħażin lil madwar 75% ta' dwieli f'pajjiżna li minnhom jinqata' l-għeneb biex isir l-inbit. Fil-fatt minn Jannar sal-lum ftit li xejn għamlet xita għajra l-żewġ ħalbiet f'Mejju u f'Ġunju li dak iż-żmien għamlu aktar ħsara milli ġiet. F'konferenza tal-aħbarijiet għall-Pidwieli f'Marsa Xlokk, il-Kap Eżekuttiv tal-Marsovin, Jeremy Kassar, spjega li minkejja l-isfidi naturali tax-xita u l-fatt li din kienet sena straordinarja minħabba l-imxija, il-kwalità tal-inbit kemm abjad u anki aħmar xorta kienet tajba. Mingħajr it-turiżmu ġejna affettwati pjuttost ħażin, però konna din nistennew li forsi tkun ftitar, qed nara li anka matul l-aħħar 6-7 snin kien hemm naqra inċentivi anke minn il-Gvern biex wieħed jippromoti għall-prodott lokali. Il-prodott lokali improvja ħafna wkoll, ċertu direzzjoni fuq kwalità ittieħdu ħafna snin ilu u l-frott jibda jiġi pass ma jiġix minn sena l-oħra. Dawn id-diffikultajiet riżultaw f'nuqqas ta' 5% ta' għeneb maħsuda meta mqabbel mal-2019 u 25% inqas mill-medja. Minkejja dan fid-dawl li l-Malti kull ma jmur qed ifittex il-prodott lokali, il-prospetti għall ġej huma tajbin. Id-direzzjoni hija tajba li l-Malti jisu iktar qed imorru lejn prodott lokali. Importanti li ovvjament kull min qed jipproduċi prodott agrikolu jkompli b'ċertu serjetà.